Għall-10 sena konsekuttiva, eluf ta' nies mlew il-Fosos tal-Furjana għall-Kunċert ta' Joseph Calleja. Miegħu kien hemm it-tenur Taljan Andrea Bocelli li flimkien paxxew il-widna ta' dawk kollha li attendew bil-vuċijiet tagħhom. Dan bis-sehem tal-Orkestra Filarmonika Maltija taħt it-tmexxija ta' Sigmund Mifsud. Għal-ewwel darba l-kantanta Maltija Ieħor żewġet il-vuċi tagħha ma' ta' Joseph Calleja u kantat ukoll mat-tenur Taljan. Fuq il-midja soċjali kitbet li għalkemm din il-mużika mhijiex mal-istil li normalment kanta, din l-esperjenza hija xhieda tal-qawwa tal-mużika. Fil-kunċert ta' s-sibt ħadet sehem ukoll il-kantanta rebbieħa ta' X Factor li rrappreżentat lil pajjiżna fil-Eurovision Song Contest Michaela Paxxew. Saħru lil dawk preżenti wkoll il-kantanta żagħżugħa Nicole Frendo u s-sopran Gillian Zammit. Il-kunċert ittella bl-għajnuna tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, biċ-Chairman Gavin Gulija jikkonferma s-suċċess ta' dan il-kunċert. Eċċellenti u li kontribwixxa għas-suċċess ta' din is-sena illi mill-lider attirat il-fuq minn 10,000 bħala tendenza naturalment statistika preċiża dak-tieni biex tidħol imma qegħdin nikkalkulaw li superajna l-10,000 ruħ li attendew fuq il-Fosos. Il-baħar ta' nies li kien hemm fuq il-Fosos kantaw ma' ritmu tal-aqwa mużika tal-opri, anki ma' dawk Taljani ta' tenur Andrea Bocelli li minkejja li huwa nieqes mid-dawl qatt ma jonqos li jsaħħar l-udjenzi. Biex għal sen oħra eluf ta' Maltinu turisti gawdew atmosfera mill-isbaħ li ħolqu lilħna differenti frott talent lokali u internazzjonali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.